Il-backlog li wiret il-Gvern fl-2013 fil-qrati ċivili kompla jonqos, issa niżel għal 9458 kawża. Dan ifisser li llum hemm 17% anqas kawżi pendenti milli kien hemm 5 snin ilu u mistenni li din ix-xejra pożittiva tissokta fis-snin li ġejjin. Huwa ta' sodisfazzjon li naraw li għal darb'oħra kien hemm tnaqqis fil-backlog ta' kawżi ċivili li din hija r-raba' sena infila illi kien hemm tnaqqis fil-backlog fil-kawżi ċivili. Matul l-2017 hu mifhum li nqataw aktar kawżi milli daħlu, b'dan jawgura tajjeb ukoll għax jaffettwa r-ritmu ekonomiku tal-pajjiż. Il-Ministru Bonnici spjega li dawn it-tip ta' riżultati iħallu impatt qawwi fuq numru ta' rapporti bħal dak tal-World Economic Forum u l-Justice Scoreboard. B'dawn ir-riżultati huma frott investiment qawwi mill-Gvern ċentrali. Raġuni kienet li aħna investejna kemm avukati full-time li jgħinu lill-imħalfin taċ-ċivil li jippreparaw u jirriċerkaw is-sentenzi tagħhom. Kif ukoll għamilna numru ta' emendi biex niffaċilitaw li l-kawżi ma jdumux. Il-kawżi ikunu iktar aċċessibbli għan-nies, kien hemm kawżi li anke raħħasnihom u anke għamilna l-possibilità li wieħed flok jagħmel kawża juża proċeduri oħrajn u xorta jieħu dak li ħaqqu. Madankollu l-Ministru Bonnici sostna li għalkemm qegħdin fi-triq it-tajba xorta fadal xi jsir biex is-sistema tirrealizza l-massimu tal-potenzjal tagħha. Dan hekk kif il-Ministru jemmen li f'sena għandhom jinqataw aktar minn 5000 kawża bħala benchmark u li r-rata ta' kemm qed jinqatu kawżi ikkumparati ma' kemm jidħlu tiżdied b'mod konsistenti. U fil-fatt aħna diġà żidna awla oħra u fil-ġimgħat li ġejjin se jżidu 2 oħra għaliex ix-xogħol prattikament lest u jekk Alla jrid fi żmien ftit ġimgħat ħajkun hemm żewġ awli oħra illi fihom ikunu jistgħu jistemaw il-kawżi li tfisser li f'temp ta' ftit xhur ħankunu żidna 3 awli f'daqqa li jiena qatt ma niftakar li xi ħaġa aġġrat li jiżdiedu 3 awli f'daqqa, inkonvint li dan ħajkompli jżid biex iktar kawżi jaġlu, iktar kawżi jiġu deċiżi u jkun hemm iktar effiċjenza f'dan is-settur tan delikat.